L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħutijiew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa u noffru din il-quddisa b'suffraġġju tal-Ażiż Monsignor Filip Kalleja. Nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej intażilt lil qaddej tiegħek lis-saċerdot Monsignor Filip Kalleja għas-servizzi mqaddes tiegħek fid-dinja. Ilqgħu issa dejjem fil-għena u l-glorja tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel għali ntib tal-profeta Eżekiel. Dak iż-żmien ġiet fuq idejti Mulej u ħaditni fl-ispiritu tal-Mulej u għeditni f'nofs il-wit. Dan kien miżawd bil-għada. Huwa għaddini dawra mejt madwarhom u kien hemm kozza kbira mxerda mal-wit u kienu kollha nixfa oxmox. U l-Mulej għalli, o bniedem, jista' dan l-għada minn ġejħu l-ħajja jiena weġibt. Sidi Mulej, dan inti tafu u għalli, ħabbar il-dan il-Adam u għejlu. U Adam nixef, isma l-kelma tal-Mulej, qal Sidi Mulej. Ara jien, se nġib fikru ir-ruħ, inti terġa' tgħix. U jgħid fik in-nervi u ntellalek il-laħam u niksik bil-ġilda u nqiegħed fik ir-ruħ. U inti terġa' tgħix u tkun taf li jiena l-Mulej. Imbagħad ħabbart kif ordnari. U jiena nħabbar nistema' ħoss u ara, l-Adam tqanqal. U kollha bdew resqin lejn xulxin qatt ma ngħinalna. Jien ħarist u ara, ġew fihom in-nervi. Tilalhom il-laħam, fuqhom infirxet il-ġilda, imma nifs ma kienx hemm fihom. U qalli, ħabbar ir-ruħ, ħabbar bniedem, u għid li r-ruħ. Hekk qal Sidi Mulej. Ejja ruħ mill-erbarieħ tad-dinja, onfoħ minn dawn il-mejtin, ħerġaw jieħdu l-ħajja. Jien ħabbart kif ordnali, u r-ruħ daħlet fihom u reġgħu ħadu l-ħajja.
u waqfu fuq riġlihom eżerċitu kbir fuq il-kbir u qalli: "O bniedem, dan l-għadam huwa d-dar kollha ta' Iżrael. Ara huma jgħidu: Nixef Adamna u t-tama tagħna għabet ridna l-kollox. Għalhekk ħabbirhom u jgħidilhom: Hekk qal Sid il-Mulej, ara jien niftaħ l-oqbra tagħkom poplu tiegħi u nġibkom lura tard Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena l-Mulej meta niftaħ l-oqbra tagħkom. U ntillakom l-oqbra tagħkom poplu tiegħi. U jiena qiegħed ruħi fikom u terġgħu tieħdu l-ħajja. Inqiegħdkom fardkom u tkunu tafu li jiena l-Mulej. Hekk għedt u hekk nagħmel. Oraklu tal-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. Jien flimkien roddu ħar lill-Mulej għax tajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħar il-Mulej għax tajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajjgħidu hekk il-mifdijin tal-Mulej, dawk li jufdihom mill-ħakma tal-għadu. Ġabarhom minn ħafna artijiet, mill-vant u l-punent, mit-tramuntana u nofsinhar. Roddu ħar lill-Mulej għax tajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Kienu jiġġerrow fid-deżert u jterqu fix-xari, belt fejn jamru ma sabux, bilaċċu bil-ġuħ saħħithom bdiet tħallihom. Roddu ħar lill-Mulej għax hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Qajtu lill-Mulej fl-hemm tagħhom u mid-dwejjaq tagħhom ħelishom u qabbadhom it-triq tajba biex imorru f'belt fejn jamru. Roddu ħar lill-Mulej għax hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajroddu ħar lill-Mulej għal tjubitu, għal leġubijiet tiegħu mal-bnedmin, għaliex hu ixabba lil minu bil-laċċ u jimla bil-ġid li minu bil-ġuħ. Roddu ħar lill-Mulej għax hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, dak kollha li jmexxihom l-Ispirtu ta' Alla huma ulied Alla. Għax intom ma rċevejtux l-Ispirtu tal-jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża', imma rċevejtu l-Ispirtu tal-adozzjoni ta' ulied Alla li bih aħna ngħidu Abba Missier. Dan l-Ispirtu jixhed flimkien mal-Ispirtu tagħna li aħna ulied Alla. Imma jekk aħna ulied, aħna wkoll werrieta ta' Alla u werrieta flimkien ma' Kristu. Għax jekk naqsmu miegħu fid-tbatija, naqsmu miegħu wkoll fil-glorja. Jiena għandi l-fehma sħiħa li t-tbatijiet ta' issa m'għandhom xejn x'jaqsmu mas-sepp li għad irid jidher fina. Il-ħlejjaq kollha qegħdin jistennew imxenqa id-dera ta' ulied Alla, għax il-ħolqien kollu jinsab taħt il-fruqa, mhux minn rajħ, iżda minħabba dak li xeħtu taħta, bit-tama li l-ħlejjaq huma wkoll għad ikunu meħlusa mill-jasar tat-taħsir u jiksbu l-ħelsien tas-sepp ta' ulied Alla. Aħna nafu li l-ħolqien kollu għadu sissa jitnietu jokrob bħal f'waħda fl-uġieħ tal-ħlas. U mhux hu biss, imma aħna wkoll li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna wkoll nitniedu fina nfusna waqt li nistennew l-adozzjoni ta' ulied Alla, il-fidwa ta' ġisimna. Il-kelma tal-Mulej.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien, il-Fariżej meta semgħu kif lis-Saduċej kien saddilhom ħalqhom, inġabru madwaru. U wieħed minnhom għaref fil-liġi għamillu din il-mistoqsija biex iġarbu. Mallem, li ma hu l-kmandament il-kbir fil-liġi? Qallu Ġesu, ħobb il-mulej Alla tiegħek, qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'moħħok kollu. Dan hu l-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed. U t-tieni jixbħu ħobb lajrek bħalek innifsek. Dawn iż-żewġ kmandamenti huma l-qofol tal-liġi kollha u tal-profeti. Il-kelma tal-mulej. Iż-żewġ kmandamenti tal-imħabba huma l-qofol tal-liġi kollha u tal-profeti. Il-mulej illum jagħtina l-grazzja b'din il-kelma li nifhmu wkoll il-gratitudni li għandha timla l-qalbna aħna u nagħtu tislima nisranija u xierqa lill-Ażiż Monsinjur Filip Kalleja. Aħna nafdawh lill-ħnina ta' Alla li meta jaqra l-ittra ta' ħajjitna jaf jibdel il-kliem tagħna fi kliem ta' grazzja. Għal-mamel Filip Kalleja żagħżugħ li meta ltaqa' mal-armla irrabjata għax it-tifel tagħha li kien emigra ma kkuntattjajiex. Undunat li dan iż-żagħżugħ ta' madwar 19 sena kien jaf jikteb u jaqra qaltlu ma tiktiblix ittra t-tifel u hi dit tesprimi r-rabja u l-frustrazzjoni tagħha. Charles Buttigieg, ħabib kbir ta' Monsiur Filip, fakkarni li Monsiur Filip diġà f'dik l-età tenera bl-intelligenza umana tiegħu ma kitibx dak li bdiet tajt l-armla, imma beda jikteb kliem ta' ħlewwa. U jitlob ukoll il-Madonna li ma tgħidlux jaqra dak li kiteb. U bekk wassal din l-ittra lil din l-armla b'nota lil min jaqra lit-tifel tagħha x'aktarx it-tifel tagħha ħala la kienx la jaf jaqra u laqas jikteb ikun jista' jgħidlu kemm ommu tħoss it-telfa tiegħu u tixtieq tisma' l-aħbar tiegħu. Filip kien jirrakkonta li ħareġ minn dik il-laqgħa jibki. U hemmhekk wieħed jinnota din il-qalb ta' umanità kbira li segwitu sal-aħħar nifs ta' ħajtu. Il-kapaċità li mhux biss ikollu intelligenza intellettwali imma wkoll intelligenza emotiva li bih jaraf jifhem il-bniedem u ikun lider tas-sew. Il-kurrikulum tiegħu dawn l-aħħar 93 sena huwa twil imma ta' min ifakkar li twilet u trabba mhux biss fil-belt imma wkoll fi ħdan l-Azzjoni Kattolika Maltija li tagħha
kien esponent qawwi prinċipali u imħeġġeġ. U fih dan l-azzjoni kattolika li huwa wkoll seta' jiżviluppa ix-xewqa li l-Mulej poġġa fil-qalb tiegħu biex kull mezz, b'kull inizjattiva imma bil-kapaċitajiet kbar tiegħu jieħu ħsieb il-migrant. Mhux biss l-emigrant imma wkoll l-immigrant. Meta fil-jiem li ġejjin ikolkom ċans iżżuru il-Katedral tal-Imdina bid-dritt il-Kappella tas-Santissimo Sagrament fejn aħna wkoll inqimu ikona antika u venerabbli tal-Madonna, għandkom issibu mhux il-bogħod mis-sakristija l-irħama li tfakkar lil Monsiu Filip. Saret meta kien għadu ħaj u l-kitba tagħha iddeċifra u esprimija hu. Imma ħaġa li tolqotni kull meta inkun għaddej biex insellem is-sagrament meta nidħol il-katedral u ngħaddi minn ħdejha, hija daw iż-żewġ kelmiet li Monsiu Filip poġġa biex jesprimi ħajtu, qalbu, ruħu. Migrantium frater. Morru warawa di. Għax dan huwa l-monument, daw iż-żewġ kelmiet li Monsiu Filip xtaq li jkunu inċiżi fuq l-irħam tifkira tiegħu taħt l-arma tal-familja Kallejja. Jesprimu wkoll dak kollu li kien. U jiena nemmen ukoll fix-xirka tal-qaddisin dak kollu li hu fix-xirka ta' dawk li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Mamudija. U kien verament wieħed mill-aħwa ta' ħutna il-migranti. Nistgħu ngħidu li dak kollu li għamel biex il-flussi ta' emigrazzjoni Maltija jkunu iżjed umana, jibqa' dak il-kuntatt, dak il-pont bejn Malta, il-Kanada u l-Amerika, l-Awstralja, l-Ingilterra. Jesprimi imħabba konkreta wa waħda mill-glorjiet tal-Knisja Maltija fis-seklu 20 u 21. Kien il-moħħ u l-qalb wara diversi inizjattivi li huma espressjoni ta' din l-għażla li għamel Ġesu meta jħares lejn il-kmandamenti tal-liġi. Mallem li mu l-kmandamenti l-kbir fil-liġi. Ħobb lil-mulej, ħobb lil-lajrik. Nistgħu ngħidu wkoll li Filip kien, Monsiu Filip, ippermettuli, Monsiu Filip kien pontifex. Aħna nafuh il-kol bħala bniedem li kien jesprimi il-fema tiegħu mingħajr biża'. Anke f'sitwazzjoni diffiċli ta' pajjiżna ma beżax u ma staħax. Xi daqqa ta' plakert laħaqha wkoll il-Mosta. Imma il-kelma tiegħu kienet kelma imsarfa fil-fatti. Kienet kelma ta' raġel li jaraf u jħobb tassew. Għadni niftakru b'afsa ta' qalb imma bajnejh jilmu jispjegali ix-xogħol ta' paċenzja kultant xogħol ingrat li baqa' jiddedika ruħu sal-aħħar u jkellem lill-migranti, mhux l-emigranti, l-immigranti li jaslu fuq xtutna mitlufin mingħajr eruq, mingħajr futur. U kienu jersqu lejh, huma taliema reliġjon huma taliema kultura u provenjenza huma. Kienu jsibu fih
il-widna tal-paċenzja u l-qalb li tifhem imma wkoll istint qawwi u proattiv biex jagħmel xi ħaġa. Igwadanja l-fiduċja ta' ħafna, l-ammirazzjoni tagħna il-koll. Mument kommoventi kienet il-laqgħa tiegħu mal-qdusija tiegħu l-Papa Franġisku, akkumpanjat mis-suċċessur tiegħu Monsignor Alfred Vella fin-Nunzjatura nhar it-3 ta' April qabel il-Papa ma' lejn ħaltfar biex jiltaqa' mal-migranti. U kelli xorti nintroduċih lill-Papa b'dawn il-kelmiet, għatlu Santità, questo per noi è stato l'apostolo dei migranti, l'apostolu ta' ħutna il-migranti. Lil Monsignor Alfred Vella wara li telqu min-Nunzjatura għallu issa jiena nista' mmut. In-nunc dimittis ta' Monsignor Filip Kalleja. U kienet laqa kommoventi dak li hu kien xut tagħha f'Alfar fl-akkoljenza ta' Monsignor ta' Patri Dionisio Mintov u ta' suċċessur ieħor tiegħu Fader Anton D'Amato. Aħna nixtiequ nirringrazzjaw il-mulej ta' dan il-qaddej tal-Knisja, kollaboratur kbir tal-predeċessuri tiegħi, ta' Monsignor Gonzi, ta' Monsignor Merċieqa, ta' Monsignor Cremona, u eżempju ħaj għal kull wieħed u waħda minna. Kienu kol bniedem li jaraf fejn sejra s-soċjetà, imma kienu kol bniedem li bil-kuntatti li kellu fuq livell kemm nazzjonali u kemm internazzjonali kien xut tal-Evanġelju. Aħna nafu li l-ħolqien kollu għadu sissa jitniet u jokrob bħal waħda fl-uġieħ tal-ħlas, hekk smajna fit-tieni qari llum. Imma aħna wkoll għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna wkoll nitniedu fina nfusna waqt li nistennew l-adozzjoni ta' Wlied Alla, il-fidwa ta' ġisimna. Aħna u nakkompanjaw lil ħutna dan it-traġitt ta' stennija tal-fidwa ta' ġismu. Dan l-istennija tal-ħolqien ġdid nitolbu lil mulej ħadnu dik il-kelma li jgħid fil-Vanġelu ta' San Mattew kap 25. Kont barrani u lqajtni. Meta mulej? U inti ma tafx Filip. Kemm il-darba ħadd paċenzja bija, kemm meta ħaddant l-emigranti Maltin u kemm ukoll meta ħaddant l-immigranti li ġew fostkom. Idħol fil-għena ta' sidek. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħ fis-snin. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej bl-interċessjoni tal-Beatu Nazio Falzon li għalih tant ħadem l-Aziz Monsignor Filip Kalleja u nitolbu li Nazio llum jippreżenta lil ħabib tiegħu Filip quddiem il-ħniena tal-mulej.
imxerda mad-dinja biex kompli twassal dejjem u kullimkien. Is-sejħa tiegħek biex tingħaqdu miegħek fil-ħajja ta' dejjem nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus biex bis-seta' affdata lilhom u bl-imħabba li ġejja minnek jaħdmu dejjem għall-ġustizzja u s-sliem fost il-popli kollha sakemm ninġabru miegħek f'Ġerusalemm tas-sema nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għall-murda u għal kull min għaddej minn żminijiet qiebsa biex jaqdu l-qbliet tagħhom ma' dik ta' ibnek Ġesu għas-salvazzjoni tad-dinja nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għall-familji kollha biex imħeġġin mill-kelma tiegħek u mqawwin mill-imħabba tiegħek ikunu ambjent tajjeb u sod fejn it-tfal u żgħażagħ jikbru u jimmaturaw bħala ċittadini xierqa u nsara tajbin nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej bl-interċessjoni tal-qaddisin ta' Sitna Marija l-Emigranti u tal-Beatu Nazju Falzon li ddaħħal l-qaddej tiegħek Filip Kallejja fil-għena tal-qaddisin. Taħfillu dnubietu u tagħtih il-faraġġ tat-tannieqa ħanina tiegħek bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla li tista' kollox il-qaddej tiegħek is-saċerdot Monsinjur Filip Kalleja, din id-dinja kien amministratur fidil tal-misteri qaddisa li qegħdin niċċelebraw. Bis-saħħa tagħhom għamel li issa jarhom fid-dawl tal-verità tagħhom bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Bih feġġi talina t-tama tal-qawmin għallena. Ek li aħna għat li mniktina x'nafu li għandna mmutu. Nitfarċu bil-weda ta' ħajjoħra li qatt ma tintemm. Għax għal dawk li jemnu ftik mulej il-ħajja ma tintemx imma tinbidel. U mal-mewt tal-ġisem fuq din l-art li tħejjalina mara l-dejjem fis-sema. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wetaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek is-Saċerdot Monsinjur Filip Kalleja. Lillu moġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-mamudija mit fibnek u bħal ibnek. Ek ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'qutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, mal-Beatu Nazju Falzon u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. U Alla issa li tqarbilna bis-sagramenti tas-salvazzjoni tagħna, nitolbuk tħenna l-qaddej tiegħek Monsiur Filip Kalleja. Ilqgħu fis-sema biex jara fil-verità sħiħa tal-misteri tiegħek li inti affdajtlu biex jamministra fuq din l-art bi Kristu Sidna. Ħut jeżis tan sara li aħna ejjew nagħmlu dmirna lejn danħuna Monsinjur Filip li ħallina. Qoddim Alla kulħadd jgħix. Nitolbuh mela bil-qalb biex lil dan il-ġisem dajjef taħuna li aħna sejrin inrodduh lill-art. Jerġa' jqawmu qawwi u sħiħ fost il-qaddisin tas-sema u jdaħħal ir-ruħu fil-għena tal-maħturin tiegħu. Ħajħinna lih f'jum il-ħaq, jifdih mill-jasar tal-mewt u jaħfirlu ħtijietu kollha. Jerġa' issa jitħabbeb mal-missier u jerfgħu fuq spallejh ir-raj tajjeb. Ħajnaqat mal-irwieħ qaddisa li qegħdin madwar is-sultan ta' dejjem biex jistoqlu sehem mal-qaddisin u jitenna fil-ferħ ta' dejjem. Qaddisin ta' Alla, għajnuh, anġli tal-mulej, ejjew ilqgħuh, ħudu magħkom lir-ruħu. Ħajilqa' Kristu li sejjaħlek għal warajh, ħajqeduk l-anġli fi ħdam Abraham, ħudu magħkom lir-ruħu. Għati lir-ruħu mulej il-mistrieħ ta' dejjem u d-dawl ta' dejjem jiddi lilu, wasluha quddiem Alla l-għoli.
Missiel aktar ħanin, nirrikmandaw lek ir-ruħ taħuna Mosju Filip. Aħna għandna tama qawwija li hu bħal dawk kollha li jmutu fil-għaqda ma' Kristu għad jerġa' jqum għall-ħajja miegħu fl-aħħar jum. Aħna nrodulek ħajra l-ġid kollu li inti fawwart fuq dan il-qaddej tiegħek matul ħajtu bħala sinjal għalina tat-tiba tiegħek u tax-xirka ħinja tal-qaddisin fi Kristu. Għalhekk mulej fil-ħina tiegħek ħati widena t-talb tagħna. Iftaħ bwieb is-sema għall-qaddej tiegħek. Għamel aħna wkoll li għadna hawn infarġu lil xulxin bi kliem ta' fidi sa mal-kol flimkien niltaqgħu ma' Kristu u hekk nkunu għal dejjem miegħek u madanħuna bi Kristu Sidna. Ħajwasluk l-anġli fis-sema, ħajlqgħu hemmhekk il-martri u jdaħluk fil-belt qaddisa ta' Ġerusalemm. Tilqek il-qtajja tal-anġli, ħajkollok il-mistrieħ ta' dejjem mal-Ażru li kien fqir. Għax il-mulej jgħid, jienu l-qawmien u l-ħajja, kull min jemmen fija u koll jekk imut ikollu l-ħajja. U kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħ fis-sliep.